bħalma jsir ġo festi oħrajn, miġbir mant in-nies minn fundraising bħala kliet u affarijiet oħra simili. Kif iħares lejkom il-poplu rabti? Ekun looking forward ħafna għal-festa. Fil-fatt, anka speċjalment l-ewwel ta' Marzu, in-nies rabtin dik l-ewwel ta' Marzu jħallsu b'ħafna ansjetà li kun hemm ċerta entużjażmu, speċi ħajibdew it-triq tal-festi li jsiru matul is-sena. U l-ewwel ta' Marzu speċjalment tal-poplu rabti tfisser ħafna. Fil-fatt fl-ewwel ta' Marzu naħarqu bħala turija tal-bidu tal-festi. Aħna hawnhekk ġejna fabbrika tan-nar illi l-festa tagħha u allura l-qofol tagħha kif qed inti ikun pjuttost lejn ix-xitwa li xedin nitkellmu lejn Marzu. Kollha kmama li żorna s'issa matul ix-xhur tas-sajf ikunu wifqin. U allura intom taħarqu f'Marzu. Allura s-sena kalendarja tagħkom intom kif inhi? Kontrarju għal kmama is-sena taħdem differenti għaliex u t-temp eżempju jaffettwa? Mela, kif tgħaddi l-festa mal-ewwel fit-19 ta' Marzu jinbeda mal-ewwel jinħadem il-porf li għas-sena ta' wara u neħdu l-opportunità li fis-sajf jiġi mkeskes. Allura inti qed tkessru fl-aħjar żmien biex nixxef. Però aħna li nagħmlu huwa kif jibda Mejju ċerta manifattura tieqaf mill-post tan-nar. Ġifieri ċerta manifattura li aħna nħossu li mhix adatta ta' żmien tas-sajf ovvjament tieqaf. Allura nippruvaw naħtfu l-ewwel xarej ta' wara l-festa biex ċerta xogħol ikun bil-lest. U mbagħad nerġgħu naqbdu r-ritmu kif f'Settembru tagħmel dik l-ewwel xita u tifriska l-ajru, ġifieri mbagħad jitkompla t-taħlit tal-berqa, bomba. Ġifieri nibqgħu għaddejjin fuq ix-xogħol komplement tax-xogħol ieħor. Ekku, grazzi ħafna Bernard, ħadna gost li ltqajna miegħek, aħna se nkomplu niltaqgħu mal-ħaddiema ta' din il-kamra aktar milli ħaddiema volontarji għaliex kollha kemm huma bħal mezz tajjeb inti jkunu qegħdin jaħdmu qattih sabiex il-festa ta' St.Joseph tkompli tikseb aktar popolarità u tiġbed aktar nies lejn il-lokalità ta' Rabat. Grazzi mill-ġdid li lqajtuna hawnhekk. Grazzi lilkom. Wara dik l-intervista mal-licensee ta' din il-kamra Bernard Kawki aħna nibdew sabiex nwaslulkom feature dwar l-istorja ta' din il-kamra li ninsabu fiha. Il-festa ta' St.Joseph fir-Rabat tal-Imdejna hija festa popolari. Festa li tiġi fit-tmiem ix-xitwa u qrib il-bidu tar-rebbieqa. Festa li tiġi ċelebrata propju nhar it-19 ta' Marzu. Il-jum mażis u dedikat lil St.Joseph, patrun universali tal-Knisja. Hija festa kompluta minn kollox illi fiha funzjonijiet sbieħ fil-Knisja ta' Ġiesu, armar, banet bis-sem tal-banda lil Adam u żgur ukoll ma tistax tħalli barra in-nar. Kien propju fl-1973-74 illi nibtu pjani biex tinbena kamra tan-nar ġdida għal daka iż-żmien. Iżda dan ma seħħx, il għaliex fl-1974 kien ġara aċċident illi ħassa l-inizjattivi kollha li din il-kamra tinbena. Imbagħad fis-sena 1984 reġa' kien hemm pjani illi tinbena kamra tan-nar biex bekk fiha jibda jsir ix-xogħol kollu tan-nar u l-piroteknika marbuta mal-festa Ġuseppina, festa popolari ma' ħafna. Saru ħafna riċerki biex isibu biċċa art fejn tkun tista' issir din il-fabbrika. Imbagħad il-Ġuseppini rabtin sabu żona illi kienet art tal-gvern fejn wara talba minn naħa tal-Għaqda ħarġet sejħa fil-Gazzetta tal-Gvern fejn din l-art kienet biss għall-bini ta' kamra tan-nar. Ħareġ imbagħad tender u applikazzjoni u ma kienx hemm iżjed min applika għal dana it-tender. U bekk ix-xogħol tan-nar seda jibda jiġi ippjanat u l-kamra tiġi mibnija. Kien hemm sforz kbir mill-partitarji Ġuseppini biex inbniet dina il-kamra u kien hemm diversi benefatturi sew Maltin kif ukoll Ġuseppini rabtini li kienu barra minn Malta. Dawn bl-għajnuna tagħhom ix-xogħol baqa' għaddej. Minn dak iż-żmien il-ħidma piroteknika kompli doktor u l-post kompla jissebbaħ u jiġi attrezzat kif suppost. Il-Partit Ġuseppin huwa partit żgħir, imma partit ta' qalb kbira u dan jiġdu x-xogħol tan-nar u wkoll il-festa għad onur St.Joseph fit-19 ta' Marzu. Matul iż-żmien, il-Ġuseppini rabtin dejjem ħadmu biex ikollhom festa waħda aħjar mill-oħra. Ħadu sehem f'diversi attivitajiet barra il-festa Ġuseppina
U din għall-Kamra tan-Nar ukoll dedikata lil-jum ta' 19 ta' Marzu ipparteċipat fil-Festival tan-Nar fil-Port il-Kbir. Illum dina il-Kamra tgawdi minn ġenerazzjoni żagħżugħa u dejjem timxi ma' żminijiet. B'hekk dan jassigura suċċess lil festa Ġuseppina, il-festa tar-Rabat tal-Imdina, il-festa tal-Ġuseppini f'Malta u għawdex kollha. Segwejna dak il-feature dwar l-istorja tal-kumpless tan-nhar 19 ta' Marzu tar-Rabat u issa se nitkellmu ma' Frankie Mikallef. Frankie Mikallef huwa persuna li jista' jsellem b'ħafna kpiepel, nafu li huwa involut fil-Knisja, fil-Gażin tal-Banda, fil-Kamra tan-Nar, però Frankie għandu rwol importanti ħafna għaliex mingħajr l-affarijiet tiegħu jgħidu la tagħna laqqas bus, jiġifieri huwa l-persuna li huwa responsabbli anke mill-ġbir anka tal-fondi, apparti li wkoll iltqajna ma' dik is-senjura ħelwa li wkoll tagħti il-kontribut tagħha. Frankie, kemm ilek involut fil-festa ta' San Joseph fir-Rabat? Fil-festa aħna trabbejna kollha konna guys l-istess età, kull m'hemm differenza ta' sena u dejjem konna nkunu flimkien. Ġifieri bdejna mill-maħżen, fil-festa nagħmlu id-dawl, nibormu, nagħmel kollox. Nagħmel kollox. Nagħmel kollox. Issa fatt kurjuż huwa u jiena rajta xi ħaġa daqsxejn mhux normali li inti tħobb in-nar imma tibża minnu u ma taħdmux imma tiġbor għalih. Niġbor għalih, li niġbor dawn l-aħħar 24 sena, ġifieri bdejt niġbor l-ewwel darba bl-arbular. X'inhu arbular? Arbular huwa ktieb li n-nies idok id-donation aħna x'aħna min itina d-donation nikbuhom fuq ktieb. Kull wieħed kif tgħaddi l-festa nniżluhom fil-gażin biex dak li jkun ikun jaf kemm xbartu, ġifieri kollox ikun l-arbular. U bdejt bija, kienna jena u ieħor ċali dak iż-żminijiet. U mbagħad għamel żmien involut daqsxejn fil-gażin, u mbagħad rġajt komplejt issa bl-arbular u nara s-sitwazzjoni ta' Kamra tan-Nar bħala finanzi u għandi l-Lores Busuttin jgħinni biex niġbru l-flus u nara x'ħanofu. Dik il-problema, ġifieri nżomm budget. Ġifieri inti fidejk għandek ukoll ix-xiri ta' kollox. Għandi x-xiri ta' kollox. Imma għandek xi ħaġa oħra importanti, il-maintenance. Maintenance ifimni għaddejjin għandna nagħmlu proġett hawnhekk, ġifieri bdejna fuq proġett ġifieri ġibna l-bill of quantity bil-periti u kollox. Wasalna 3/4 minnu dal-proġett u żidna biċċa oħra. U iktar qudiem qed nippruvaw napplikaw għal 3 kmamar oħra biex ikun hemm iktar komdu spazju biex kulħadd mhux jaħdem ma' xulxin, kulħadd jaħdem separat. Qed nippruvaw u nibdew niġbru l-flus ukoll għax attivitajiet spiċċaw l-attivitajiet. X'tib ta' attivitajiet kontu tagħmlu? Attivitajiet bħal minn sena barra fit-triq konna nagħmlu barbecue għall-irġiel biss, pereżempju, open bar. Kien ħalli ħafna flus. Għax in-nies mhux jekk inti żammejt 1 cent, in-nies kienu jtuktu sens għax kienu jieħdu pjaċir. Ġifieri nagħmlu ikla fl-ewwel ta' Marzu. Nagħmlu ikla oħra u jgħinna ħafna tal-gażin ġifieri. Il-gażin jgħinuna ħafna u l-barmen, speċjalment il-barmen jagħmel attività jippreparaw l-ikel kollox huma jagħtina percentaġġ tajjeb taqlih. U kull 6 xhur jistgħu nivvintaw xi ħaġa kbira u mbagħad dejjem għaddejjin waħda fix-xahar attività. U mbagħad wenza l-istess tgħinha ħafna tagħmel lotteriji kull weekend ġifieri waħda għalina, waħda għall-gażin, waħda l-festa ta' barra, waħda għal-konvent tal-Patrija. Kulħadd jaf li din is-sena kienet sena partikolari, intom intlaqattu sewwa bdejtu l-festa, ħadtu l-intrigu kollu ma komplejtuwiex, issa nafu li inti wkoll anke involut fl-armar, ġifieri ħadtu gedda sewwa. U issa wieħed irid iħares il-qudiem. L-appell tiegħek lil speċjalment il-Ġuseppini rabtin li qed jarawna. L-appell tiegħi huwa ifhimni aħna dal-aħħar ħanitkellem fuq dal-aħħar dejjem qed inżidu il-festa dejjem nippruvaw dejjem inkabru anke ma' spettaklu tan-nar. Qed nofqu ħafna iktar flus dejjem tilejn il-flus il-materjali ola. Ġifieri u ma jkunx hemm dawk li erba' benefatturi li huma nagħlaq xejn b'saħħithom li kull sena mhux irid immur ħabtilhom jien jiġu huma qabel ma nibda nixbar bl-arbular. Kieku l-festa ma ssirx bħala materjal tan-nar. Naħseb illum il-Kamra tan-Nar
kull kamra tan-nar tonfoq iktar flus milli fil-festa. Ġifieri l-banet kmamar tan-nar jinvolu ħafna iktar flus milli mill-festa. Ġifieri l-festa għandha l-ispejjeż vera tagħha ta' barra, imma m'għandix spejjeż daqs kmamar tan-nar. Kmamar tan-nar għandek ħafna ikbar l-ispiża. Għalhekk wieħed tajjeb li japprezza wkoll il-kontribut ta' dawn għan-nies pirotekniċi li jagħmlu tant u tant sagrifiċċju biex il-festi tagħna jkunu festi sbieħu kompluti. Aħna nkomplu bil-programm tagħna Pirotekniċi nħalli fidej Aron biex ilaqqana ma' aktar esperti artiġjani pirotekniċi hawnhekk illi għandhom x'jaqsmu mal-festa ta' S.T.Joseph u ovvjament mal-Ġuseppini Rabti fir-Rabat tal-Imdejna. Wara dik l-intervista li waslinna Brian fl-imkien maktar pirotekniċi jiena se nkun qiegħed inkompli ndur u nħuf f'din il-kamra u sibna lil Sani Sammut. Jistennina sabiex fl-imkien miegħu nitkellmu dwar dak li jagħmel Sani f'din l-istess kamra. Sani, merħba lilek ukoll. Lilkom ukoll, u grazzi tal-li ġejtu. Pjaċir tagħna dejjem. Ejwa. Sani, ix-xogħol tiegħek hawnhekk f'din il-kamra fiex jikkonsisti? Jien nix naqra minn kollox, naqra polvrin keskisa. Beraq nimmistura hu nimliħ. Issa zomda xie, qed titkellimna b'teknika. Aħna ilna il-telespettaturi ilna ngħidulhom tkeskes u timmistura, erġa' fakkarna ftit. Meta ngħidu tkeskes, xi tkun Keskes il-polvri kollok il-polvri les bil-magna, u bat ix-xarbu u taddih mill-aribel u ġibu piċċiet hekk. Iġġibu minn dawk it-tondi. Ejwa. U mbagħad tarblu tażel li trid minn durqi oħxon attiri. U dak xi tkun qed tagħmel bih mbagħad? Il-polvri biex tagħlaq il-murtali. Biex tagħlaq il-qasmiet. Ġifieri aħna din ngħidu għax issa qed nidraw, Meta għandek il-berqa biex niftehmu, għandek l-iskartat xejdulu, postjati, għandek il-beraq, il-porvli dawk il-boċċi jintefgħu fin-nofs. Ġewwa. Tara. Mbagħad tittieħed temp fuq u tagħlqu. Ekku. Tagħmillu t-takki. Mbagħad tiġi l-qasma lesta. Mbagħad il-murtal tagħmillu tlieta fuq xulxin u l-bomba wara. U tkompli sejjer il-proċess hekk. Per każu ħad tagħmel 5 murtalet, taqbadhom kollha f'daqqa. Mhux wieħed taqbad set u tlestih. U dejjem torbot u timmonta u tagħti l-karti. Xi kemm tagħmel ammonti f'sena? Skont is-sena li tkun, ġilja minna 400 murtalet tu. Għal-festa kollha, taġibi, u naqra xogħol għal-barra. Inti flimkien mal-pirotekniċi Kulħadd ejwa sħabi. Imma eżempju, mela, bdejna, m'għandek xejn. M'għandek xejn. Min xiex ħatibda? L-ewwel il-beraq twaħħallu t-tabb. U mbagħad tagħmel it-taħlit temla l-beraq, tagħalqu. U mbagħad timmisturaħ, u mbagħad taqbad ix-xogħol ieħor tippostija. Timmisturaħ qegħdin ngħidu meta jkollok il-berqa u xek. It-taqaba u tieħ il-mistura fit-toba. Brian qed idur mal-pirotekniċi l-oħrajn. Biex jara kif? Le, mhux biex jara kif. U kif se jkun qed jara dali qed ngħidu ħajsemmija l-liċenzja x'kull ġimgħa semmija l-liċenzja. Għaliex issa sirna nafu kif timmistura wkoll. Mhux hekk? Ittaqqab. Għandek dak il-porvli jkun imxarrab, ittieħ waħdek biex jaqbad. Ejja, u mbagħad ittieħ ix-xott fuq. Eżatt. Tieħ U mbagħad kull ma jkun jonqos tagħlaq. U jinxef, tagħlaq. U mbagħad taħraq. U taħraq. U ma jiġri. U min jiġri li żjed. Ekku. Sani, inti mitfuħ għal-aktar fuq il-beraq u xek għallu. Ejwa, nagħmlu l-beraq nimmistura. U mbagħad meta jkollu lest il-murtali, indur għat-tieri. Naqbad intihom it-tieri. U dan huwa proċess li jekk għandek 50 murtal. L-estejt il-50 murtal bil-beraq. Taqbad. Kif tgħidilhom hawn postjati. Postjati. Umbat tibda tibni wieħed. U tkollha stihom f'daqqa. Ejwa, mhux hekk taqbad settu. Taqbad sett. Umbat eżempju jekk taqbad it-tiri li jkun joqsok it-tir kollha f'daqqa. Kollha f'daqqa, mbagħad l-aħħar xahar iddur għat-tiri. Isma' nisemmu kollha f'daqqa mhux kollha f'daqqa, ħażin kollha f'daqqa. Wieħed, imma tajt l-aħħar xahar tħalli ħat-tiri jien speċjalment jien, mbagħad ma mistejżiet. Ndur għat-tiri. Kemm ilek taħdem hawn, Sani? Jien ili hawn niġew 28 sena. 28 sena. Minn 93.
Sani, ilek tgħidilna u titkellem passjoni għall-kamra tan-nar, imma meta semmi l-kamra tan-nar, xi tfisser għalik? Issa t-tieni dar tiegħi jienu. Snaqbad il-van fil-ħodu, ilu 28 sena jiġi kuljum il-vanna. U jisnijat il-ġenna. Kuljum tiġi? Kuljum, mis Ġiljan. Sani, ħad gost nitkellem Ejwa, miegħek. thank you. Nawgurawlek aktar xogħol sabiex tkompli Ejwa. tfaxxina b'dak li inti tagħmel hawnhekk. Nirringrazzjakom tal-li ġejtu u biva San Joseph. Pjaċir tagħna u San Ġiljan ma ninsewx U ukoll. San Ġiljan ukoll, Jikon naħdem mar San Ġiljan ukoll, ta' Tajjeb, tajjeb. Dis-sakkat ta' s-surtawma, kien ħallini nagħmel tużanar San Ġiljan. U kont impaxxihom ukoll ta' U San kont tagħmel Ġiljan. ħossu ukoll hemm. Ejwa, kien konna naqra xogħol sabiħ. Tajjeb. Wara li ltqajna ma' Sani li ħadna gost tassew nitkellmu ma' dan il-pirotekniku li nsibu f'din il-kamra tan-nar, ta' kull sena fit-18 ta' Marzu dawn il-pirotekniċi li qegħdin niltaqgħu magħhom illum ikunu qegħdin jagħmlu dan ix-xogħol li ħanaraw minn hawn ftit ħin ieħor. Allura se nkunu qegħdin ngħaddu għal feature marbut mal-preparamenti. Rajna dak il-feature tal-preparamenti u hawnhekk sorġejna poġġejna bil-qiegħda għaw il-murtali wkoll bejnietna u din id-darba se nitkellmu ma' Joe Tewma. Joe Tewma huwa persuna li ta' kontribut kbir lill-qasam tal-piroteknika mhux biss hawnhekk fir-Rabat imma anke fuq livell nazzjonali. Kien involuzzew fl-aqda piroteknika, kontribwixxejt kitbiet ukoll favur il-piroteknika Maltija u sal-ġurnata tal-lum ukoll Joe għadu anke jagħti lectures, ġifieri probabbli jiena waron xi darba ħanaddu minn taħt idejh. Idu tgħaddu minn taħt Meta nkunu rridu nġibu il-liċenzja. Ma naħseb illi bil-ftit qed nitalmu, ġifieri ma tantx għandna nfallu. Ħadtu idea tajba. Ekku, fil-fatt fl-intervista ftit ilu Aron beda jsemmi l-mistura mhux mistura. Għal-grazzja talla mistura bħalissa m'għandix bżonn, imma n-mistura qed nidra sewwa. Sewwa. Mela Joe, ħadibdew fil-dak li għandu x'jaqsam mal-lob tan-nar u l-ispettaklu tal-piroteknika fil-festa ta' S.T.Joseph. Inti kont l-ewwel licensee ta' dal-post tan-nar, kont wieħed mill-imħuħ ta' dal-post tan-nar. Nixtieqek hekk tispjegalna qabel u mbagħad il-binja u anke x'ġara wara. Qabel l-ewwel ħaġa merħba fil-kumpless tagħna. Mela, qabel niftakar ftit bħala memorja, ma mbagħad ta' qabli kienu jirrakkontaw u dejjem tismgħu tiffollow xi kienu qed jgħidu. Aħna bħala Giuseppini kienu jaħdmu n-nar ma' ċertu Mikil Balzan minn Bikirkara. Da kien ġie mill-Amerika u bena kamra hawnhekk u kien introduċa ċertu affarijiet ġodda li kienu ħafna sejf għal dak iż-żmien. Issa, da Mikil kien iħobbu r-Rabat, il-festa ta' S.T.Joseph vera kien iħobba u anke n-nies tagħna kienu jmorru jgħinu fil-manifattura. U in the meantime, n-nies tagħna kienu jaħdmu wkoll xi ħaġa klandestinament. Ġolleli kif qalulna fi programmi. Ma daw li fil-katina tal-Kazini. Il-laħwa tiegħi. Ġifieri, da xi ħaġa kien proċess. Ta' dak iż-żmien kien għaddej il-ħin kollu, mhux hawn ir-Rabat biss. Min kien hekk, min faliq, minna, dik kienet l-ordni tal-ġurnata. Sewwa? Tantu hekk jekk nħarsu għalej l-istorja, f'pajjiżna ġieli ġraw inċidenti ġol gazin tal-banda u jkollok inċident tan-nar. Eżatt. Issa,
dejjem storja li bħalissa qed nikteb xi ħaġa fuqha li il-pirotekniku Malti. Sewa minn xi għadda. U hemm il-pros u l-cons tagħha l-biċċa ta' xogħol, hemm fejn kien kuraġġuż u hemm fejn kien ma isu ħadd ma jista' għalih li dik li tagħmel l-istorja tal-pirotekniċi Maltin. Daw kienu il-bidu ta' fejn wasanna llum 120 sena wara. Għabba kif ġiet li dejja allura tibdu kamra tan-nar? Issa, in the meantime, bdejna jinkont il-Kanada u meta ġejt mill-Kanada, bdejna naħdmu fil-Kamra ta' S.Joseph ta' Ħazzabuċ. U fis-74 bdejna, mbagħad fl-80 kienet taret u waqafna. U bdiet berrem għaw ġo moħħna li nibnu kamra. Jena kont il-protagonist biex nippuxja u minnaw u minnem u l-kamra ġiet. U maħna... Kif għaziltu l-art propju, ġus? Dik hemm storja naqra twil oħra. Kien hemm konna nafu minn kien hemm li se jitlaqa mill-qbiela. U taf xint aħna l-Maltin pajjiż żgħir u tkun taf dak tismek kont mort tirsisti naqra. U maħna kienu ħarġu tlieta jew erboħra. Tal-gvern, xawar tal-gvern. U meta ħarġu fil-gazzetta tal-gvern ħarġu propja biex timbena kamra tan-nar u xejn. Grazzi ħafna ġus. Kif għadna fil-bidu bdejna bil-mortali, nasa nieħu wieħed hawnhekk f'idejja. Araw kemm hu sabiħ b'S.Joseph fuqu. Propju issa se taraw il-feature tan-nar qed jinħaraq. Ġifieri jiena ħanaqbad wieħed f'idi u mun naħraq ukoll. Wara li wassannilkom il-feature marbut mal-ispettaklu tan-nar illi din laqda tan-nar tagħmel għal-festa ta' S.Joseph, spettaklu li ħadnieh mill-18 ta' Marzu anke wkoll it-19 ta' Marzu. Id-data illi kif tiftakar fija bla dubju ta' xejn jiġu f'moħħok ir-Rabat u l-festa ta' S.Joseph. U inkomplu niltaqgħu ma' aktar pirotekniċi. U ma' ġenbi nilqa' lil Glenn Mikallef illi se nkun qed nitkellem miegħu dwar
dak li huwa jagħmel f'din il-kamra tan-nar. Glenn, merħba lilek waqt. Merħba lilkom għaronu l-istemja li jisegwu Piroteknici. Bħala ħidma f'dil kamra tan-nar naħseb hija li wieħed jien wieħed mill-iżgħar fost l-iżgħar membri, ħanejdu hekk. Tallimt ukoll Master Joe Tama li jew ħadd toħdu li jew għalkemm ħadd toħdu l-intervista. Kif ukoll wara li s-sur Tama tira minn hawnhekk ukoll kelli għajnuna minn s-sur Ċali Brifa u Filip li qed ma' hawnhekk. Le, ifhimni, qabel meta konna nitolgħu aħna ma bdejna mill-gażin, tmur titgħallem l-istrument, tarahom jibormu u tiġik dik in-namrek biex tara x'inhu jagħmlu. Konna noqogħdu nagħmlu l-istaċċijiet ngħidulhom aħna tal-vajina u hekk. Imbagħad isa kien namra tibda ġejja bil-mod kelli missieri jitla' nara hawnhekk u xi kultant ma tafx inti tara naqa' x'inhu jagħmlu ma jagħmilx. Imbagħad tibda ġejja dik il-ħajra. U eventwalment tibda titla' taħrab minn ġal festa biex tara minn fejn isir ifruq hekk. U dejjem tiġi dik il-ħajra hekk. Imbagħad għamilna l-korsijiet u hekk bħal biex inġibu l-liċenzja u dejjem tiskopri tara l-ħadd ieħor jaħdem u dejjem tipprova tara x'ħadd Hekk ftit hawnhekk għaliex semmejt il-liċenzja. Kemm huwa diffiċli biex bniedem iġib il-liċenzja biex jibda jaħdem il-kamra tan-nar? Ifhimni, fl-antik kont iġiba bħal l-lum qabel kienu jtuk l-ID card bil-Malti, però l-lum ifhimni u tajjeb ħafna li titgħamel korsi tagħmlu l-korsijiet għamlu bħal klassijiet bħal skola ta' Kandja, ġifieri u titkun taf fejn tmisbidek qabel kont nisma' l-xogħol tagħna. Kif tarfu dak għax il-xkola tiġi hekk illum bin-knowledge li hawn, ġifieri ma tistax tibqa' tgħid għax il-materjal ġief dik il-xkola tkun taf x'inti tagħmel. Ġifieri imma bil-għajnuna ta' dawn il-korsijiet li qed isiru. Korsi stwal ikunu? Ifhimni hu naqa' twil il-kors għax inti tara il-kors tagħmlu fuq manifattura anke safety, fa' spjeċi jidħol kollox biex ġast il-murtal Persja, semmilek san il-porvli, kif isir il-porvli għax huwa l-qofol tal-murtal. Kif isiru t-tempijiet għax huwa l-qofol tal-murtal, għalkemm aħna naraw pereżempju li bniedem jagħmel il-kulur jew il-beraq. Inti minn dawk l-affarijiet hemm affarijiet oħra. U l-kors jidħol f'dat dettall. Jidħol f'dat dettall ġifieri u anke nies mill-armata, speċifiki li pereżempju aħna waqt inċident x'tista' tagħmel ma tagħmilx. Għalkemm li ngħidlek li Alla ħares qatt kien qara xi ħaġa kulħadd titlaqlu s-saħħa, imma għal-eqqas inti taf x'ħassib ma' wiċċek, jew għal-eqqas tkun preparat. Però nemmen li dawn il-korsi qed jagħmlu l-ġid għax kif qed ngħidu llum ma tistax inti taqbad u tgħid għax dak nara fajek jew tara fajek. Iż-żmien inbidel aħna matul il-programm tagħna ntqajna ma' diversi anzjani illi qabel kienu jgħidulek kienu jsibu post ġo għalqa, letteralment jintefgħu jaħdmu f'kantoniera, permessi. Aħna il-ġurnata nbidel. L-anzjana tagħna jekk tmur il-gażin u tinżel fil-kantina tal-gażin. Hemm kemm kienu jagħmlu musketterija jniżluhom għall-ħajt u jaqtaw sal-5. Ġol gażin kienu ġol-gażin. Onest nitkellem ħafna ma' nies antiki tagħna, xjuħ tagħna. Jgħidu li aħna dak kien żmien il-ballu tal-karnival għaddej ġal-gażin u huma misfel jimlew il-musketterija. Alla ħara sadna f'dak iż-żmien. U nittama li ma tniex dak iż-żmien u xejn min għadu hekk jekk hawn min huwa irresponsabbli għall-aħħar għaliex fl-aħħar mill-aħħar qegħdin nitkellmu ma' periklu bħal dan. Mill-aħħar mistoqsija fuq il-courses, ma nafx jekk intix informata x'inti mhux qegħdin nitkellmu dwar persuna li tista' tina din l-informazzjoni, però għandek informazzjoni jekk hemmx studenti bħalissa u n-numru ta' tagħlim li qed isir jew. Ifhimni naf li kien hemm ammont kbir li sar refresher course issa fuq il-liċenzja li inti blej ngħidu license il-liċenzja tkun tista' inti bil-Malti ġal post standard tkun tista' toqgħod waħdek li orajt għalkemm ikun hemm il-licensi imma tista' ċertu manifattura tagħmilha inti. Però mbagħad hemm ukoll il-bi bħali li jiena jkun il-licensi biex inkun ġal post standard u jassistini ju fix-xogħol. Ġifieri ma nistax naqbad jiena ngħid illum tlajt. Fimtu bdejt naħdem irid inkun naf li hawn xi ħadd blejmi. Għax fimni dak kollu santu ċajt illi ma għandekx lil ma fidek. Jiġifieri inti għandek il-licensi. Għandek il-licensi li kollu l-permess tan-nar fuq biex ngħidulu responsabilità ta' kulħadd. L-imgħallem, responsabilità ta' kulħadd. Is-CEO f'dal-każ. Ejja, mhux hekk. Imbagħad għandek il-bej li jkun qed jassisti lil-nies l-oħrajn. Il-licensej irid ikollu il-licensi irid ikollu lej bil-fors. Mhux hekk. Imbagħad għandek il-B. Imbagħad għandek il-B dawk li bħali jkunu jagħmlu l-manifattura, imma nkun qiegħed niġi supervisjat minn xi ħadd blej jew mill-licensi. Imbagħad għandek iċ-C biex ngħidu hekk dak li jkun jista' jaħraq ix-xogħol. Dawk li għandhom liċenzja oħra, C.
li jkun jistgħu jagħmlu xogħol. Imbagħad hemm il-dej li jkunu apprentistat. Dik daħlet mill ukoll li hija tajba ħafna. Inti bniedem inti bort il-karozza ma qbadx il-karozza mill mort ma xi ħadd itgħallem. Bniedem biex jaqbad jaħdem ix-xogħol tan-nar irid jara x'jagħmel ma tagħmilx dan mhux mort kamra tan-nar qbadtu taħdem. Ġifieri l-apprentistat illum għandu d-dej sakemm jiġi. Glenn, il-ħin kontra tagħna u badnija fuq intervista interessanti ħafna li għamilna f'dan il-ħin li għadda, però ma nistax ma nitkellimx fuq ix-xogħol li għamilt inti dan qed ngħidu li hawn il-kulur u x'hekk kulur. Hawnhekk kulur. Minn sena ilu ħadd spjaċi biftehim ma' sħabi hekk ħadd l-inkargu li nibda xi ħaġa kullu. Qabel kont nassisti iktar fil-gozz ngħidulu aħna. Jien naf mistura xi berqa tagħmel tippostja. Ma kellek settur li jkun tiegħek. Ma jkunx settur li minn qisu sentejn ilu law battelirja naqgħad għall-kulur blajnuna kif diġà semmejt. Ġibu naqaħdejna law. Ġibu naqaħdejna. Forsi tispjegana. Kif ikun? Il-kulur, mela, hawnhekk għandek ovvju, għandek it-tir dejjem ikun il-mortal, hawnhekk għandek bħal kuxin fejn jisu suspension aħna jgħidulu fejn biex id-daqqa ma jħodix. Ma jħodix il-mortal, u mbagħad hawnhekk għandek il-kontrakolp, il-kontrakolp hija l-bomba tal-aħħar. Sewwa. Issa l-mortal. Daq xiex tkun il-bomba tal-aħħar. Il-bomba għandek hawnhekk. Sewwa. Għandek ara, jekk tinnuta hawnhekk tara s-sinjali hawnhekk għandek l-ewwel qasma t-tieni, qasma mal-kontrakolp. Sewwa. Allura dawn tliet fetħiet. Tliet fetħiet u bomba. U bomba. Jgħidulu aħna. Ovvja bħal-mortal ieħor, ovvja jidħol fil-kanna għandek in-niċċa li qiegħed hawnhekk li minn fejn jienaħulu l-ħajjina. Jien tinħaraq in-niċċa, tmur għal-ġattem bħal-ewwel wieħed. Mela. Jinħaraq minn hawn. Jinħaraq bil-Malti. Mela int għandek dan neħħina l-vajjina u dan il-mortal qiegħed fil-kanna. Inħarqet in-niċċa ovvja nies minħaraq Marius. Jiġri. Di marret hawnhekk marret fil-fjus ngħidulu l-fjus. U mbagħad tinżel isfel. Tinżel isfel għandek l-inżel. Tinżel brata maġla. Maġla. Mhux bħal niċċa taw fuq. Le, hawnhekk ngħidulu l-inżul. Dan huwa l-mamma tal-mortali, ġifieri anke aħna meta niżluh fil-kanna titqgħod attenti l-inżul ma jinqaras ma x'imkien. Għax jista' jmur Ekku, jimmur kanna. Allura dan jinżel malaj u inti dan tara. Kif tara għandek fjus ieħor hawnhekk li beda jirtajjar l-ewwel qasma, it-tieni qasma u bejn kull qasma għandek fjus għalija u mbagħad għandek il-kontrakolp. Sewwa. Żomm li naqa' l-mikrofonu. Mela le. U newlu naqalaw. Ħalli issa nkunu minna kollu. Ma lajbirek qed il-kulur differenti naqa' mill. Ikun itqal il-kulur ġifieri. Għandek materjali, għandek il-metallu. Kardon u ftit materjal ġafija. Interessanti, daħna ġan tiħlili. Għax jien aħjar nżomm il-mikrofonu. Glenn, grazzi ħafna. Ħadna gost vera nitkellmu miegħek, spjegajtilna ħafna dettall, nawgurawlek li tkompli tpaxxina. Inti normalment taħraq fi 18, 17 kellha meta jiġi f'Marzu. Le, jiena aħna l-festa tagħna mhux bħal-festi aħna għandek dik il-vantaġġ li taħraq il-ġimgħa kollha, għandna neħerqu l-hom ġisma kemm neħerqu mas-servizzi kollha tal-festa. Tridijiet tranżolazzjoni hekk. Però mbagħad għandna l-ġimgħa li aħna jgħidu għal ħafna festi jkun il-ġimgħa aħna skont meta ninserta 19 ta' Marzu. Però għandek l-aħħar ta' tridu nagħmlu spettaklu bil-lob tan-nar sew beraq koloritu sew morta tal-kolur lejlitu u naru. Glenn, grazzi ħafna. Nawgurawlek mill-ġdid. Aħna bħal dan li ħanaraw se nkunu qegħdin naraw ukoll fil-feature li ġej għaliex se nkunu qegħdin insegwu feature dwar il-purċissjoni bl-istatwa devota artistika u sabiħa ta' S.T.Joseph illi hija tant meqjuma f'din il-lokalità li ninsabu fiha blaqta wkoll tal-piroteknika. Dan huwa l-aħħar feature li se nwaslulkom matul il-programm Pirotekniċi marbut mal-purċissjoni.
Kull bidu fih tmiem. U hekk wasalna fit tmiem ta' din is-sensiela pirotekniċi illi bdejna mix-xahar ta' Ġunju prattikament kull nhar ta' ħamis u kull nhar ta' Sibt waqt ir-repetizzjoni tal-programm tagħna jien flimkien ma' Brian ħadna gost fejn wassalna dak li l-Pirotekniċi Maltin jaħdmu matul is-sena sabiex intkom li għandkom għal-qalbkom il-festi, intkom li għandkom għal-qalbkom in-nar stajtu taraw x'jagħmlu anke wkoll is-sagrifiċċju li l-Pirotekniċi Maltin u Għawċin jgħaddu minnhom sabiex intkom flimkien magħna titpaxxew partikolarment matul l-istaġun tas-sajf kont se ngħid jien imma mhux biss għaliex hawnhekk qegħdin f'Kamra tan-Nar li l-festa tiġi ċċelebrata proprju f'Marzu. Brian, wasalna fit-tmiem. Ekku, kienet esperjenza sabiħa ħafna, nistqar li kienet waħda mill-aktar sensieliet tal-festi u sensieliet oħrajn il-ħadd gost li naħdem. Kienet esperjenza sabiħa li ħedim tiktar fil-rib miegħek, jiġifieri ħafna mill-telespettaturi għallunna li klikjajtu sew fl-imkien, battu sew fl-imkien, jiġifieri nistgħu ngħidu li dik kienet parti mis-sabiħ li kull ġimgħa niltaqgħu ntellaw dan għall-programm. Kienet ukoll Ejwa, sa niftiehmu intik it-telefon number biex toqgħod iċċempil. Nirringrazzja l-għala li daqshekk ċempiltli u ċempilna l-ġuxejn issa għaliex konna apparti ċajt kollu aħna ħadna gost ninaqat miegħek, ħadd gost naħdem miegħek Brian. Perswas li fil-djar ta' telespettaturi tagħna ħadu gost. Eżatt. Bil-battuti tagħna naqbdu daqsxejn ma' xulxin, però fl-aħħar mill-aħħar. Ma tuħux il-ħajja biċċajt u Ekku, ħriġna karattru ieħor tal-Pirotekniċi Maltin. Eżatt, u kienet esperjenza sabiħa ħafna illi ltqajna ma' ħafna nies, ltqajna ma' ħafna pirotekniċi, tħanna fil-kmamar tan-nar. Ekku. Doqna ħafna affarijiet Sensiela li qatt ma xandret fuq l-istazzjonijiet tagħna. Programmi fuq in-nar saru, però programmi ġimgħa waħda wara l-oħra mill-kmamar tan-nar għal darba oħra one kien uniku. Eżatt. U rridu ngħidu illi naħseb aħna stess meta ddiskutejna dal-programm u dis-sensiela laqqas kellna idea li se tagħmel daqshekk suċċess. Jiena kważi kuljum ikellmuni n-nies, iċempluli, jistaqsuni fejn ħammorru. Jidher li n-nies il-poplu Malti jħobbu n-nar. U n-nar għalih ifisser xi ħaġa importanti ħafna fil-kultura tagħna, ġifieri naħseb il-programm bħal dan. Dan kien is-suċċess ta' din is-sensiela li tajna lit-telespettaturi tagħna dak li jħobbu. Iltqajna ma' ħafna nies u iltqajna ma' ħafna pirotekniċi f'kull kamra tan-nar jekk mhux f'kull imma l-maġġoranza sibna karattru uniċi. L-annimal illi hawnhekk żamm kumpanija kemm lil pirotekniċi anke wkoll dawk li jiġu l-kmamar tan-nar. Illum ma ġembna għandna lil Ruby. Prattikament f'kull kamra tan-nar rajna asafar, rajna klib, rajna fnik. Jiena naħseb illi s-sensiela s-sena d-dieħla nagħmlu rokna żgħira fuq il-pett tal-kamra. Però da jobdi ta' vera. Isu jrid jgħid xi ħaġa. Ekku, xi ħaġa sabiħa li rajnija f'kull kamra tan-nar. Bla dubju dominat il-kmamar tan-nar l-ena u l-paċi li jkunaw fil-kamra tan-nar u tallimna ħaġa illi jekk tkun għaddej xi problemi, jekk ikollok stress, pratikament kulħadd qalilna din, kulħadd jevita li jiġi l-kamra tan-nar. Hawnhekk trid tiġi bi tranquillità il għaliex tħalt int u trid tiġib rispett lejn ħadd ieħor. U din hija xi ħaġa li rajna matul il-programm tagħna. Irrid insellem ukoll il-memorja ta' dawk il ħallewna b'xi inċident marbut mal-kamra tan-nar. Qed insemmu dan għaliex dan huwa l-aħħar programm. Insellmu lil dawk kollha li ħallewna, il-mullejja tiegħhom mistrieħ ta' dejjem u bla dubju ta' xejn aħna nroddulhom u nsellmulhom minn hawnhekk u nroddulhom ħajr tax-xogħol kbir, irrid ngħid wirt kbir illi ħallew f'pajjiżna. U naħseb la semmejna daw il-pirotekniċi ma nistgħux ma ninsewx u ma nsemmux lill familji kollha tagħhom. Illa għaliex wara kull pirotekniku hemm familja. Il-mara, it-tfal illi dawna biex jagħtuna daw l-ispettakli b'mod volontarju għax daw fil-but ma jdaħlu xejn, anzi pjuttost joħorġu mill-but. Apparti minn hekk, il-familja kultant ikollha toqgħod lura bħal ħafna delizzji oħra, ġifieri il-pirotekniku jkun il-kamra tan-nar u jkun imbiegħed mill-familja. Semmejna dawk li ħallewna, insellmu u minn qalb nirringrazzjaw lil dawk li għadhom ta' kuljum mit-tnejn saħat, sajf u xitwa, sħana
u Bart jitilaw sabiex b'nazzi u Biex natu Maltin. għana iktar dera poetika. Inti poetiku ġifiri, jek tiftħela Xemx u xita. Bart u nida, jew. Bart u nida. Bla dubju. Fis-seb kunżu l-xemx. Ekku għaliex bdejna fid-dawl u kull darba spiċċajna fid-dlam u dak huwa sinjal pożittiv. Kemm hawn xi tgħid fuq il-piroteknika Maltija. U allura nirringrazzjaw lilkom il-pirotekniċi mill-kbir saż-żgħir, minn dawk li tagħmlu l-vajina sa dawk li tagħmlu l-aqwa beraq. Kulħadd jagħti daqqatit, allura minn hawnhekk inrodulkom ħajja. Fuq spunt li rrid nagħmel hawnhekk qegħdin minn Rabat, però din nixtieq ngħidha partikolarment. Fismi personali u naħseb Brian jingħaqad miegħi. F'kull kamra tan-nar il-pirotekniċi jirringrazzjaw il-gvern għal fondi li jagħti. Ma nafx isma' smajniex Brian. Toroq. Ekku. Maintenance. Maintenance, daqqa għax infetaħ l-aeroport, daqqa għax ikollhom bżonn jaħarqu hemmhekk. Walla ħares ma Nagħmel appell sinċir biex lajnuna illi l-gvern qiegħed jagħti tkompli tingħata għaliex fl-aħħar mill-aħħar dan huwa wirt importanti illi wieħed Inselmu wkoll ikompli għaddej fuq. il-Gvern, il-Kunsell Malti għall-Kultura u l-Arti, anka l-Ministru tal-Kultura wkoll li nafu kemm anka nistgħu ngħidu hekk fil-piroteknika, it-tmexxija kollha tal-pajjiż illi tara fl-importanza ovvjament. Anke wkoll pakketti ta' fondi li din joħorġu. Ma morniex ma' kamra tan-nar illi assolutament ma ringrazzjawx il-gvern. Grazzi u nħeġġu minn hawnhekk biex daw il-tip ta' fondi jibqgħu jingħataw għaliex huwa importanti illi x-xogħol ta' dawn illi jaħdmu hawnhekk inkomplu naraw fi żmien illi ġej. Brian, grazzi lil dawk li tawna l-kummenti tagħhom, grazzi lil dawk li ċemplunna messaġġi, grazzi lil dawk li batunna littri wkoll. Eżatt. Illi minn hawnhekk nirringrazzjawhom U SMS, u Messenger, u WhatsApp għax issa. Tallimni għaw koll. Grazzi lil kulħadd. Aħna minn hawnhekk qed nagħlqu mhux qabel ma nirringrazzjaw il-camera persons li ħadmu magħna, Sean Kucciardi, Dylan Karwana, Bjorn Bonello u xek Bonello illi kienu 3 camera persons tul is-sensiela tagħna, l-editors u diretturi tagħna, Jason Parnis u Jeremy Gerada, il-PO tagħna fil-Marsa, kull dawk li tagħna. Ovvjament li tmexxija tal-wan li tmexxija ta' wan. Tatilna dan għal-ħin biex aħna naħseb nkunu nistgħu ntellgħu sensiela illi tant intoġbu. Jiena dak kollox li kelli xi ngħid. Jiena ma fadalli xejn għalli minn qalbi nixtilkom il-lejl it-tajjeb. Nirringrazzja ovvjament li qegħdin hawnhekk lil dawn il-pirotekniċi kollha. Ħadna gost, Ħadna gost. Ħadna gost ta' vera. Mill-ewwel minuta kif tħallna fl-oratorju fis-Santwarju Giuseppi sal-aħħar minuta u fil-kċina u issa ħnieħdu gost iktar is-soltu u xejn. Għax għandna l-birra. Issa Brian qiegħed bil-qiegħda allura jgħid paxxut u aħna min-naħa tagħna ħaniġu fit-tmiem tal-programm tal-lum u din is-sensiela li jiena flimkien ma' Brian ħadna gost tas-sew nagħmlu il-programm. L-ewwa wasalna fl-aħħar mhux aħjar nagħmlu waħdek. Namlu only kemm trid minn Ġunju sa Settembru kull ġimgħa konna magħkom bi pjaċir tagħna sabiex dal-programm wasalnih fid-djar tagħkom it-telespettaturi. Kull bambina rid nerġgħu. Jiena kont sensazzjon min jaf forsi din hija l-mamudija l-2020, forsi l-2021 jerġa' jirritorna l-programm Pirotekniċi. Grazzi li segwejtuna u nawguralkom il-lejl tajjeb u l-festi tajba jalla jiġu ċelebrati s-sena d-dieħla. Grazzi li kontu magħna ta' kull ġimgħa.